Fit-tielet kwart ta' din is-sena l-ekonomija Maltija kibret b'7.1%, dan hekk kif bejn Lulju u Settembru li għadda il-prodott domestiku gross ta' pajjiżna kien jammonta għal kważi 5 biljuni u 200 miljun euro. Skont ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO kien hemm żieda ta' aktar minn 610 miljuni u 200 elf euro meta mqabbel mat-tielet kwart tas-sena l-oħra. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ li sa Settembru ta' din is-sena l-ekonomija ta' pajjiżna kienet ta' 6.5% akbar minn dik irreġistrata fl-istess perjodu is-sena l-oħra. Dan ifisser ukoll kważi darba u nofs aktar mid-tbassir ta' 4% li kienu bassru istituzzjonijiet internazzjonali fosthom il-Kummissjoni Ewropea u l-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wkoll ħabbar li r-rata tkabbir ekonomiku qed tkun riveduta il fuq u bil-kbir. Fl-ewwel kwart ta' din is-sena l-ekonomija kibret b'6.4% waqt li kien stmat li tkabbir kien ta' ftit iżjed minn 3%. Fit-tieni kwart tas-sena it-tkabbir ekonomiku kien ta' kważi 6% meta qabel kien imbassar li l-ekonomija f'dan il-perjodu kellha tikber b'4%. B'reazzjoni għal dan fuq il-midja soċjali, il-Prim Ministru Robert Abela enfasizza kif l-ekonomija Maltija qed tikber biżjed minn dak li kien qed jiġi mbassar. Dr. Abela sostna li l-Gvern immexxi minnu se jkompli jipproteġi lil familji u n-negozji miż-żieda fil-prezzijiet ta' enerġija waqt li jsaħħaħ id-domanda domestika u l-esportazzjoni. Sanittant meta wieħed iħares li dawk is-setturi qed iwasslu għat tkabbir ekonomiku f'pajjiżna jirriżulta li kważi 40% ta' tkabbir ġej mis-servizzi professjonali u amministrattivi, waqt li 40% oħra ġew mis-setturi bl-imnut tal-ospitalità u tas-servizzi finanzjarji. Kien hemm kontribut qawwi wkoll mir-remote gaming. Il-konsum privat xpruna it-tkabbir ekonomiku fejn kważi 60% ta' tkabbir ekonomiku kien dovut għal konsum akbar mill-familji. Meta tqabbel l-attività ekonomika fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena mal-istess perjodu tal-2019, is-sena ta' qabel pandemija, jirriżulta l-ekonomija illum hija mal-20% akbar. Dawn iċ-ċifri pożittivi għall-ekonomija Maltija qed jiġu irreġistrati f'perjodu ta' sfidi internazzjonali kbar fosthom bil-gwerra fl-Ukrajna li ġabet magħha kriżi ta' enerġija u inflazzjoni u anke issa bil-gwerra fil-Lvant Nofsani. Dan wassal biex il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela ħaddam politika ta' stabilità biex il-prezzijiet ta' enerġija mmolgħu xejn għall familji u n-negozji l-unika pajjiż fl-Unjoni Ewropea.